Il-Kumitat Olimpiku Internazzjonali qal li regoli l-ġodda huma bbażati fuq pariri mediċi u għandhom lan li jipproteġu l-ġustizzja fl-isport tan-nisa. I really believe that this policy is foundationally based in science and it's been led by medical experts and it's been done with the best interests of athletes right at the heart. Il-kwistjoni kienet diġà għanqlet kontroversja fl-Olimpjadi ta' Pariġi fl-2024 meta l-bokser Alġerina Iman Khelif rebħet ġlieda kontra t-Taljana Angela Carini f'46 sekonda. Diskussjoni li stoktat wara il-President Amerikan Donald Trump waqqaf lill atleti transgender milli jikkompetu fl-isport fl-iskejjel. Il-Kumitat qal li ma kien hemm l-ebda pressjoni politika biex wasal għal din id-deċiżjoni. The Olympic Games, as you know, the smallest little bit of an advantage can be what makes you a gold medal. Ir-reazzjonijiet huma mħalta. Uħud jgħidu li ser tipproteġi l-isport tan-nisa. Oħrajn iwissu li tista' tiddiskrimina kontra atleti transgender. Għall-edukatriċi, atleta u ġurnalista Joanna Camilleri, id-deċiżjoni hija tajba. Mingħajr ma nnaqqas ukoll jew niddiżrispetta nies għaliex kif għadlek dan huwa suġġett sensittiv, però naħseb it's only fair. Għaliex aħna bħala tfajla jiena iġġieliet biex insib posti fl-isport, naħseb it-tfajliet hemm il-kategoriji ma bdewx jiġru llum il-ġurnata, hemm kategorija ta' tfajliet u kategorija tal-ġuventu. Mhux l-istess għall-atleta Maltija u ex-ċiklista kompetittiva transgender Bonello Azzopardi Ibbotson. Qalet l-esperjenza personali tagħha ma kienx problematika għaltinna li għandha żewġ domandi għall-Kumitat Olimpiku Internazzjonali. Trans men ħajkunu jistgħu jikkompetu jew le għax kull ma smajna trans women. U t-tieni domanda tiegħi hi din hija biex naġġivolaw l-amministrazzjoni ta' Trump. Id-deċiżjoni mistennija tibqa' suġġett ta' dibattitu qawwi fix-xhur li ġejjin, hekk kif l-awtoritajiet sportivi u l-atleti jippruvaw isibu bilanċ bejn il-ġustizzja fl-isport u l-inklużjoni.